Tlest tat-tisbieħ u l-manutenzjoni l-maxxat kollu ta' San Pawl il-Baħar, il-Qawra u Biġibba. Tul il-proġett Insepu Pajjiżna diversi ħaddiema tas-servizz pubbliku natfuża baw mill-ġdid, 613 il-pedestri railing u aktar minn 65 bank. Tbidlu wkoll 31 tabella u 40 bozza biex bekk ingħata nifs ġdid lil din iż-żona. Id-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni tal-Indafa Pubblika, Ramon De Gwara, spjega li hekk kif ġiet fit-tmiema t-tieni inizjattiva ta' Insepu Pajjiżna mit-toroq kollha ta' San Pawl il-Baħar, il-Qawra u x-Xemxija kif ukoll minn Marsa Xlok inġabru 27 tonnellata ta' skart u materjal. Il-ħaddiema minn diversi entitajiet governattivi jingħaqdu flimkien sabiex din il-kampanja nerġgħu nagħmluha suċċess. Kien hemm involuti madwar 400 ħaddiem, inżabbu r-railings u l-promenat kollha ta' San Pawl il-Baħar Biġibba Qawra, sar tindif estensiv ukoll f'dak li rigwarda tneħħija ta' dajjes abbandonati minn diversi lokalitajiet. Waqt żjara għamel il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo, spjega li t-tendif fil-lokalitajiet ta' pajjiżna jibqgħu kruċjali biex inkomplu nsebħu lil pajjiżna u rrikonoxxa li postijiet turistiċi bħal San Pawl il-Baħar joffru sfidi li jeħtieġu li nkomplu nindirizzawhom b'mod regolari u b'effiċjenza. Is-Segretarju Parlamentari Deoda Battista semma kif ftit ġranet li ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tendif u l-Manutenzjoni ħadu ħsieb it-tendif u l-manutenzjoni ta' San Pawl il-Baħar minn tarf sa tarf. Il-Kap taċ-Ċivil Mario Kutajjar żied jgħid li l-kampanja Insepu Pajjiżna se tkun qed terġa' tirritorna f'Settembru li ġej.